In-nies li ma jikkonsidrawx hija din l-ispeċi tagħna jekk tikkonsidraħħa mad-dinja kemm ilha, ħafna nies tinsiex ħafna nies jibbażaw l-evoluzzjoni tagħna ma' reliġjon. Taw min jaħseb li d-dinja kull 6,000 sena. U l-Adam u Eva u l-arka tagħna. Anyway. Però r-realtà hija di. Qed tara il-keyboard tal-pjanu. Il-bniedem jekk ħatejt kemm ilu jeżisti f'did-dinja huwa l-aħħar keyboard. U mhux kollha. L-aħħar ċentimetru tal-aħħar keyboard hija kemm ilu jeżisti il-bniedem. Meta kkomparat mal-bqija ta' keyboard biex nagħmel iktar aħfef is-sena minn Jannar sa Diċembru. Il-bniedem beda jeżisti f'31 Desember f'11 ta' bil-lejl. Ġifieri sija ilu kkomparat da biex intik a vast balance kemm huwa reċenti l-bniedem. Ħafna drabi nikkalkulaw l-ispeċi ma sservix iktar minn miljun u nofs. Per eżempju, T-Rex nikkalkulaw li bħala speċi T-Rex, qed insemmi dinożaur popolari, madwar 10 miljun sena. Astja, daqshekk. U spiċċa. U jikkalkulaw li fid-dinja dik l-epoka rat madwar 2.5 billion T-Rex specimens. Astja. Lekk aħna meta jiġi oġġett fossilizzat, forsi kemm nafu T-Rex skanietri, 60,000 l-iktar perfetti għaw xi tlieta. Imma mbagħad insibu ġok hemmhekk. Il-fossilization process huwa ħaġa fenomenali. Taħsbux li kull dinożawru li miet ifossilizzaru, ħafna minnhom spiċċaw ramel u ma nafx ġara. Imma jt ikun hemm proċess vera partikolari biex biċċa parzjali ta' dak l-annimal tiġi fossilizzata. Jiġifieri aħna għandna chances. Aħna għandna rich history diġà x'nafu l-annimal jidħol fl-im kategorija l-missing link, għalhekk dejjem inbidlu l-idejat fil-li ngħidu da ġi minn da, imma bejnietna ma nafx, sibnieħor, ma da jiffitjaw, u l-istampa tiġi iktar ċara. DNA tagħna għandu ħafna junk DNA li huwa spjegabbli. Mela, anzi il-ġinom tagħna studjat mhux ħażin, jiġifieri bdil proċess minn Jurassic Park kemm ilu ħarġ bħala film, 30 sena. Kull film li joħroġ ħarġu 6, u kol tara differenza minn aspett ta' Hollywood li bidlu d-dinożawri. L-unika film li qed jippruvaw jkunu kemm jista' jkun scientifically accurate. Il-Velociraptor li ħarġ Jurassic Park l-ewwel wieħed mhuwiex accurate daqs is-sitt film. Kellhom jagħtu raġuni inventata għalfej id-dinożawru kien qisu gremxula. Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet li x-xjenza dik l-għandha sabiħ, ix-xjenza li mingħajr fatti mhux ħadd ivvinta, l-missing gap huwa missing gap. Mhux ngħidu miraklu, missing gap. Sakemm nimlewh. Inti semmejt tan-nies u di importanti. Id-dinożawri tal-lum, id-dinożawri ma spiċċawx kollha, ċertu minnhom irnexxielhom ħallew linji li llum saru la safar. Tant hija vera di. It-tiġieġa biex it-tiġieġa la safar kollu, ma insemmu t-tiġieġa xi l-iktar aġġett li tista' tesperimenta bih. It-tiġieġa għandha il-ġenetika ta' ġafija tan-nannit tagħha kollha. Jibqgħu sejjin. Mela din għandha genes mixewlin li għamilha tiġieġa, il-rix, il-qagħda, insomma, ħafna fajr, il-munqar. Illum esperimentaw li jixelula il-traits li qegħdin ġo ġisimha ma' mitfin. U bis-saħħa hekk xelaw la ġins li ħarġ id-demp, li ħarġu l-idejn, ħarġu snin minn ġal munqar, u ħarġet ċertu għadma li kienet tagħmilha viċin iktar l-ancestors tagħha. Issa, il-xjentisti li esperimentaw grupp ta' xjentisti fuq id-demp biss, u da, u ħafna drabi innexxilhom jikkrejaw fl-embryo, ma ħarġ ma twilitx. Però differenza bej oġġett riċenti li ġie estint u oġġett prehistoriku hija di. Xi darba fi żmienna ħanaraw il-woolly mammoths jerġgħu jimxu. Se naraw il-dodo, se naraw il-Tasmanian tiger, wasalna. Diġà illum il-ġurnata kapaċi nikklonjaw oġġett ħaj. Tal-mamit ma kienux jgħidu li d-DNA tiegħu huwa tal-qamel. Ma jistax. Ħana tiebsek qasir ħafna. Naġa llum jew kelb li huwa ħaj, faċli tikklonjah. Faċli, mhux ħanamela jien, faċli. Milux mietet moza, tibta moza salvaġġa.
Mietet fit-2000 u fit-2020 nixxinna narġgħu nqajmuha. Ejja. Ġifieri għaddew 20 sena mill-mewt tagħha. It-Tasmanian Tiger id-DNA tagħha hija iktar fraġli minn dik il-moża, li hawnhekk preservata tal-qamel għax ċal-formulejna ġarram ta' dak iż-żmien. Inqedet fin-1936 u wkoll naslu. Ikkomparat mal-woolly mammoth li nqered eluf ta' snin ilu, hija ħafna iktar tajba, però jafu li jekk jieħdu ċertu affarijiet mid-DNA tal-woolly mammoth u jagħmlu reconstruction tagħha jsibu l-eqreb annimali l-lum li huwa l-Asian elephant, kapaċi joħorġu hybrid bejniethom jew viċin ħafna l-woolly mammoth. Il-każ ta' annimali fossilized li jaqqas għandek l-actual animal imma għandek imprint fil-ġebel ta' kif seta' kien l-adam, hemmhekk ma tistax tikklonja l-ġebel. Però sabu DNA fossilized jew structure li jistgħu jikkopjawha. Isek qed tgħid inti qed nisma' l-Metallica jdoqqu. Actually tisma' Freddie Mercury jdoq. Però il-Beethoven ħadd ma qed jisimgħu jdoq illum il-ġurnata, nafu n-noti li kiteb u qed indoqquhom. Lassi. Id-dinosaurs huma Beethoven. Mhux Freddie Mercury qed tisma' lil Freddie Mercury. Qed tifhem? Ja qed tisma' il-lożi bħalissa ħaj tista' tikklonja l-vuċi tiegħu għax jista' jkantalek, huma Beethoven. Qed tifhmu x'qed ngħid? Però peress li għandna n-noti ta' Beethoven, jien jekk nitgħallem il-mużika kapaċi ndoq il-mużika ta' Beethoven. Huma li qed jagħmlu hija li midda d-dinożawri jixelu l-affarijiet fl-annimali llum u jikkreaw id-DNA tad-dinożawri. Ġifieri mhux ħan nikklonjaw dinosaur, nikkreaw dinosaur minn l-ancestors, mid-discendenti tiegħu li huma l-għasafar. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.